Wara li d-deputat nazzjonalista Teris Komodini Kakija ħarġet tattakka għat-tabla ħabel li d-deputat ieħor u ex-kap nazzjonalista Adrian Delija dwar eżami li jagħmel bħala avukat fil-każ ta' libelli fetaħ kontra Lavin Malta, il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li dan huwa każ magħluq. Dan għaliex skontu Bernard Grech iltaqa' maż-żewġ deputati. Informat illi l-kap tal-partit Bernard Grech iltaqa' kemm ma' Teris Komodini Kakija u kemm ma' Adrian Delija u l-każ huwa magħluq. Madankollu barra l-Parlament ftit wara li Sammut tenna dan, Adrian Delija konferma li Bernard Grech m'għamel l-ebda laqgħa miegħu iżda kellmu biss permezz ta' telefonata. B'telefonata saret din il-laqgħa? Mux laqa minnaħti mux għed nitkellem fuq laqa, pero tkellimna fuq il-materja iva. Fil-waqt li Markentni Sammut tenna li din l-istorja hija każ magħluq, Adrian Delija għallilna kif permezz ta' telefon ma telaqx każijiet u għastqar kif dan mhux l-aħjar mod li bih Bernard Grech seta' jipprova jagħlaq is-sitwazzjoni. Jiena fuq il-telefon ma tantx inħobb nagħmel konklużjonijiet għax affarijiet fuq il-telefon ma naħsibx li huwa l-aħjar mod. Fuq Twitter Komodini Kakija li ilha bit-tikketta ma' Delija tant li riedet toħodlu postu bħala kap tal-Oppożizzjoni qalet li dak li jagħmel Delija fil-qorti mal-Lavin Malta kien surreali u dak li sejħet bħala poor taste. Dan fuq kontroeżami li Delija għamel fil-qorti lill-editur tal-Lavin Malta brabta mal-libelli fetaħ Delija kontra s-sit li fuq u għandu kontroll enormi l-istrateġista tal-kap Bernard Grech Chris Pereġin. Fil-waqt li Teris Komodini Kakija ħarġet tattakka lil Adrian Delija hija naqset milli tattakka bl-istess mod lil David Take li wkoll fetaħ libell kontra One News meta l-istejjer ma bdewx iduqqu għal widnieħ hekk kif bdew jikxfulu għawaru. Dwar dan in-nuqqas ta' konsistenza ta' Teris Komodini Kakija, Delija qal biss li fortunatament illum mhux xogħlu li joqgħod jara x'qed jagħmlu d-deputati hekk kif issa m'għadux il-kap. U għatem jgħidilna Fortunatament, issa ma ċandi responsabilta illi noqgħod nara u nqis x'jagħmlu membri parlamentari oħrajn. M'għandix dik ir-responsabilta aktar. Tra l'altro David Take m'għadux membru parlamentari u Teris Komodini Kakija diġà ddikjarat li mhux se tikkontesta l-elezzjoni ġifieri.